Dear Evan Hansen. Dear Evan Hansen. Dan huwa musical riċenti, ambjentat fi żminijiet moderni, jirrakkonta l-istorja ta' żagħżugħ Evan li jattendi l-kulleġġ u għandu kilba qawwija biex jibni ħbiberiji ma' żgħażagħ oħrajn. Tant għandu xewqa biex jibni konnessjonijiet li jfabbrika relazzjoni ma' student mejjed biex jipprova jersa' eqreb il-familja u jibni relazzjoni magħhom. L-istorja tkompli tiżvolġi ma' ta' student fil-klassi joqtol lilu nnifsu u timidu Evan Hansen isib ruħu fiċ-ċentru ta' traċedji u disgwit. L-irwol ta' Evan ser ikun interpretat minn Kyle Mangani u minn Luigi Pohaġar. Għal Luigi il-messaġġ tal-musical huwa imprezzabbli. So it-temi ta' dan il-musical huma relevanti ħafna fis-soċjetà tal-lum speċjalment. It-tema prinċipali hija tas-social media u naħseb tal-pressure li hemm tas-soċjetà li tħoss fuq social media, so hemm ħafna naħseb kulħadd li huwa fil-ġenerazzjoni tiegħi u ftit qabli u ftit wara, kulħadd jaf x'jiġifieri l-pressure li ħoss mis-social media kemm hu faċli jkollok impressjoni ħażina ta' il-ħajja tan-nies tal-oħrajn. Charlotte Formosa li ma' Kirsten Abela qed tinterpreta l-parti ta' Zoe tajt li l-mużika tal-produzzjoni hija fi klassi għalija. Bħal ħajja. Il-ħajja tagħna hija nżulu tlajja, ikollna momenti fej, we have our ups and our downs, u l-musical basically it encapsulates all of that. Il-musical kellu l-ewwel wirjiet fi Broadway fil-Music Box Theatre f'Diċembru tal-2016 wara l-premier dinji fl-Arena Stage f'Washington DC f'Lulju tal-2015. Musical irċieva diversi reazzjonijiet pożittivi mill-kritiċi u mill-udjenzi barra minn xtutna. Kien nominat għal 9 awards waqt il-71 edizzjoni ta' Tony Awards u rebaħ 6 awards f'dik l-edizzjoni, inkluż il-premju għall-aqwa musical, għall-aqwa ktieb, għall-aqwa mużika oriġinali, għall-aqwa attur interpretat minn Ben Platt u għall-aqwa attriċi interpretata minn Rachel Bay Jones. Id-direttriċi tal-produzzjoni f'Malta hija ta' Denise Mulholland. Chris Piteri huwa d-direttur mużikali.